Waslet il-konferma. Fil-waqt li gvern ġdid nazzjonalista jagħti l-flus lura lin-nies li nsterqu mill-kontijiet tad-dawl, il-gvern Laburista mhux se jagħti xejn. Dan ikkonfermah il-Ministru tal-Finanzi innifsu li fil-qari tal-budget stqar b'mod ċar li l-poplu qed jinsteraq mill-mod li bih il-Labor qed iħaddem is-sistema tal-kontijiet. Fil-budget kont ċaru tont illi ħankunu qed nibdew nimplementaw din is-sistema l-ġdida minn issa l-qudiem. Ma flus lura minnhom x'ħatatu? Sa issa qed ngħidu minn issa l-qudiem. Is-serq li qed isir fil-kontijiet fit-8 snin diġà telqa' 50 miljun euro, 50 miljun żejda li ħallsu l-familji Maltin u Għawġin u li mhux se jingħataw lura. Dan minkejja li l-Gvern Laburista ilu 3 snin li wieħed li din is-sistema kellha tiġi riveduta wara li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien wieħed li jekk kien hemm lok fejn is-sistema tittejjeb, il-Gvern kien se jieħu azzjoni. Il-Gvern Laburista fil-fatt ilu mill-2018 b'rapporti li l-Arms kienet qed tiċċarġja lill-poplu iżejjed iżda dwar dan kollu baqa' ma għamel xejn. U wara xhur jaħrab, il-Gvern fl-aħħar ġimgħat ammetta li qed jisraq lin-nies bil-konferma issa li mhux se jagħti l-flus lura lin-nies. Min-naħa l-oħra, il-wedda ta' Bernard Grech hija ċara u gvern ġdid nazzjonalista mhux biss jirranġa s-sistema biex in-nies ma jibqgħux jinsterqu imma il-Partit Nazzjonalista wieħed li jħallas lill-poplu il-flus żejda li ħallas għall-kontijiet sal-inqas ċenteżmu. Intant meta kien affaċċjat bid-domandi tal-medja l-Ministru Clyde Caruana ammetta li pajjiżna kompla jħoss l-impatt tal-fatt li l-Labor poġġa l-Gżejjer Maltin fuq il-lista l-griża tal-FATF. Iva, nifhem l-eżitu ta' dak ir-riżultat huwa proprju eżitu illi bl-ebda dubju ġie influenzat mill-avvenimenti li ġaraw propju il-grey listing ta' pajjiżna fix-xhur li għaddew. Tkellem ukoll dwar l-istħarriġ li jsir kull sena mid-ditta ta' awdituri EY li wera li kważi 5 minn kull 10 investituri ma jarawx lil pajjiżna attrajenti għall-investiment, filwaqt li 3 minn kull 10 biss jikkunsidraw li jinvestu f'pajjiżna issa li ġejna grey listed, tnaqqis ta' 25% mis-sena preċedenti. F'dan l-Attractiveness Survey tal-EY, bosta investituri saħqu l-reputazzjoni ta' pajjiżna kif ukoll il-governanza hija ta' nkwid kbir u insistew li għall-Gvern tal-Labor għandha tkun priorità sabiex joħroġ lil pajjiż mill-Grey List li daħħalna fiha hu stess. Kien għalhekk li staqsejna lill-Ministru Caruana meta se noħorġu minn din il-lista l-griża data li minkejja l-ħsara ekonomika li ġib magħha din il-lista Clyde Caruana qatt m'għandux. Ara, jiena ma nistax nagħti data ġifieri bħal kap tal-Oppożizzjoni li ngħid f'9 ġurnati jew 3 xhur kemm għallin qed ngħidu li qed nagħmlu ħilitna kollha sabiex fl-iqsar żmien possibbli dan il-pajjiż joħroġ mill-grey listing. Kien Kutajjar, Net News.